tlesta x-xogħol ta' restawr fuq il-Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata f'Ħalbalzan permezz ta' fondi Ewropej ta' ftit aktar minn 120,000 euro. Dan il-proġett jikkumplimenta proġett preċedenti li sar b'fondi tal-Knisja. Fost ix-xogħol li sar hemm dak fuq il-kampellun tal-Kurċifis, il-ħitan tas-sagristija minn barra u l-kampnar. Il-perit tal-proġett Mark Azzopardi spjega ma' One News id-diversi proċessi li ttieħdu biex jiġi identifikat x'hemm bżonn isir. Dak iż-żmien kien identifikat li x-xaqliba tal-Knisja dik li tħares lejn nofsinhar kienet dik li żjed deteriorata ħabba li kon ħafna xemx, il-merħ li jitla mill-art jikkristallizza u jfaqqa l-ġebla. U x-xogħol ġie konċentrat fuq dix-xaqliba u l-proġett li qed inniedu llum huwa proprju dak. Il-Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata f'Ħalbalzan ilha mibnija 350 sena u fuq forma ta' salib u għandha l-ogħla grad ta' protezzjoni. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Kurja Michael Pace Ross spjega li dan il-proġett ta' restawr huwa parti minn kullana ta' proġetti. Ix-xogħol li inaugurajna llum bi fondi tal-Unjoni Ewropea ammont tal-122,000 euro u dan kien ir-raba' proġett li aħna inaugurajna b'kooperazzjoni mal-Fondazzjoni għall Patrimonju Kulturali. Kien hemm proġetti oħrajn li inaugurajna fl-Imdina, fil-Mosta u anke fil-Bidnija. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi saħaq li b'investiment ta' madwar 4 miljun euro qed isiru numru ta' interventi f'diversi postijiet b'valur kulturali. Dan il-proġett qiegħed jagħti ħarsien u jippreserva wieħed mill-iktar parti mill-patrimonju arkitettoniku ekleżjastiku li għandna f'pajjiżna kif ukoll qed ikompli jsebbaħ u anke jagħti dan il-ġmilja fil-qalba ta' din il-lokalità.